Matul din it-tmiem il-ġimgħa, propju għall-festa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu, jew kif inhi magħrufa minn ħafna bħala Corpus Domini, il-knejjes f'Malta u Għawdex reġgħu fetħu l-bibien għaċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa bil-ħarsien tal-miżuri maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Kien propju 3 xhur ilu li l-awtoritajiet ekleżjastiċi waqfu ċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa bil-preżenza tal-insara fil-knejjes, tant li l-festi tal-Għid il-Kbir fost l-oħrajn ukoll ġew iċċelebrati bil-bibien magħluqa. Skont id-direttivi, il-knejjes jistgħu jilqgħu persuna waħda għal kull 4 metri kwadri. Iżda f'ċelebrazzjoni tal-Qudiesa fil-miftuħ bħal fuq xi tuntir jista' jkun hemm sa massimu ta' 75 persuna. Kull min jattendi u mitlub jilbes maskra jew visor matul l-Qudiesa kollha u dħul fi knejjes għandu jsir minn bib wieħed biss, fejn se tkun qed tittieħed it-temperatura tal-persuna filwaqt li timsaħ idejha b'sanitizer. Minn hemm, il-volontier tal-parroċċi se jeskortaw lill-fidili lejn il-postijiet rispettivi bil-familji li jgħixu taħt l-istess saqaf se jitħallew ipoġġu ħdej xulxin. Matul iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa se jkun evitat kwalunkwe kuntatt fiżiku, inkluż loti tal-paċi. U fit-tqarbin, is-saċerdot li se jkun qed jilbes maskra jew visor wara li jkun mesaħ idejh b'sanitizer se jersaq lejn il-fidili biex iqarbinhom f'posthom. U biss f'dan il-ħin li l-persuna tista' tneħħi l-maskra jew il-visor. Finalment, fit-tmiem il-Qudiesa, l-insara huma mitluba joħorġu mill-Knisja b'distanza ta' 2 metri bejniethom u mingħajr ma jiqfu jitolbu quddiem xi xbija. Sadattant f'bosta knejjes, il-ħadd ma tonqosx il-purċissjoni ta' Corpus Domini għalkemm mingħajr is-sem tal-insara li huma mħeġġa biex joħorġu quddiem il-bib tad-dar jew fil-gallerija ħalli jingħaqdu fit-talb waqt li tkun għaddejja l-purċissjoni bl-Ewkaristija. F'dawn iċ-ċirkostanzi speċjali, l-isqfijiet ta' pajjiżna qalu li d-dispensa mill-Qudiesa tal-Ħadd li kienet ingħatat fil-bidu tal-pandemija għalissa se tibqa' fis-seħħ. Min-naħa l-oħra, Net Television se jibqa' jxandar iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa ta' kuljum b'kollaborazzjoni ma' CPI Media.